Ġesu jgħidilna kull mi jiġi għandi jien ma nkeċċiex il-barra. U għalhekk għamilna, morna għandu u appuntu mhux talli ma keċċiniex, talli laqana fi ħdanu, abbraċċjana, biesna bil-bewsa tal-mħabba tiegħu, mhux vera. U ħafrinna dubbietna kollha. Għatalna d-dejn, għamilna nies aċċettabbli quddiem Alla, nies ġustifikati, nħobbu nużaw il-kelma, nies ġustifikati, nies li Alla issa jodna bħala ġusti, jodna perfetti bl-istess perfezzjoni illi għandu Ġesu Kristu. Nies maħfura. Id-dejn ikkanċellat darba għal dejjem, il-qagħda tagħna quddiem Alla m'għadix waħda ta' kundanna kif kienet qabel. Missa hija waħda ta' aċċettazzjoni, waħda li Alla jarafna bħala nies bl-ħtija, nies illi imdaħlin fis-saltna tiegħu wkoll sirna ċittadini ta' smewwiet imqiegħdin fl-imkejjen smewwitin fi Kristu Ġesu. Da kollu frott il-mertu infinit li Kristu għalna bil-tixrid tad-demm tiegħu fuq is-salib. Ġustifikati bil-grazzja tiegħu, ġustifikati b'demmu, ġustifikati permezz tal-fidi. Dil-ġustifikazzjoni dil-qagħda ta' maħfra ingawduha appuntu għax aħna rrikorrejna għand Ġesu. Tant li aħna issa magħrufin bismu, mhux vera, Kristjani. Nappartienu għalih, aħna tiegħu. Bħal meta fl-Amerika hemm nies Repubblikani. Għaliex? Għaliex il-partit politiku tagħhom huwa il-Partit Repubblikan. Jew Demokratiċi, għax jappartienu u jissapportjaw il-Partit Demokratiku. Aħna magħrufin u dan il-laqam, għax huwa laqam, tawulna in-nies tad-dinja fil-bidu f'Antjokja kienet l-ewwel darba li sejħulna Kristjani għax għarfu kemm aħna iffissati, kemm aħna inkjamati, kemm aħna rridu illi nkunu identifikati ma' Ġesu. U bir-raġun il-għaliex nafu li f'Ġesu hemm il-rikkezzi insondabbli, rikkezzi li ma nistgħux inkejluhom, aktar ma nsiru nafu dar-rikkezzi, aktar il-ħajja tagħna tiffjorixxi, aktar il-ferħ tagħna joktor, aktar il-qawwa tagħna biex ta' bilħaq noġbuh doktor ukoll. Ġustifikati. Ma din il-barka ta' ġustifikazzjoni, Alla tina barka oħra li narfuhom minn xulxin, però huma ishom tewmin miż-żewġin flimkien ħajdu hekk. Ġustifikazzjoni u santifikazzjoni. Dawk li Alla jiġġustifika lilhom ukoll jissantifika. Dawk li Alla jiġġustifika lilhom kollha ukoll iqaddishom. Ħanużaw kelma li tfisser l-istess. Tajjeb? Imqazzina Alla. Pawlu li priedka il-ġustifikazzjoni bil-fidi biss, il-dak li ma jaħdimx qal fir-Rumani, imma jafda f'dak li jiġġustifika lill-empji, jiġġustifika lin-nies ħżiena. Bħal dik il-mara żienja notorja fil-belt li marret għand Ġesu u bdiet taħsillu riġlejh bid-dmuħ tagħha stess. U Ġesu qal nubietek huma maħfura. Dik il-mara kienet qed tafda fih għal maħfra u Ġesu aċċerta mill-maħfra tiegħu, laqaha. Tifhem? Dawk nies ġustifikati issa Alla wkoll iqaddishom għalih, jisseparahom mid-dinja sabiex jgħixu għalih. Aħna fil-vera sens tal-kelma identifikati ma' Ġesu. Mhux biss biex nirċievu l-maħfra tiegħu li għalkemm hija maħfra hija barka tremenda, hija barka kbira. Hija barka li mingħajrha ma nistgħux nidħlu l-ġenna x'vera. Frattant Ġesu ma jaqafx hemm, għax Ġesu huwa Salvatur sħiħ.
li salvana kollna kemm aħna. Mhux biss mill-ħtija u l-kundanna tad-dnub, imma wkoll mill-ħakma tad-dnub fuqna. Biex id-dnub fejn qabel konna nikdbu u nitkellmu pastas u ngħixu ħajja morali u dal-affarijiet kollha, biex dawk il-vizzi issa ma jibqgħux jaħkmu fuqna imma aktarx nafġuhom taħt saqajna. Nitalmu nimmortifikawhom. Din hija issa sejħa għal kull Kristjan, għal kull min allura jappartieni għal Ġesu, għal kull min tiegħu, hija sejħa biex aħna id-dnub ma nħalluhx jiddomina fuqna bħal qabel ma konvertejna, imma aktarx issa niddominaw fuq aħna f'isem Ġesu. Din hija s-sejħa ta' kull Kristjan. Il-Kristjan jaf u rridu niftakru din, illi aħna maħniex tagħna nfusna. Meta nitkellmu dwar Ġesu l-feddej, x'inhu feddej? Feddej huwa wieħed illi ħallas prezz biex jixtrik għalih innifsu. Jilliberak mill-suq tad-dnub u l-ħażen biex jagħmlek tiegħu. Ġesu ħallas prezz mhux bil-fidda u d-deb, imma bid-dem prezzjuż tiegħu. Ħallas prezz infinit. Alla li seta' rmiek, ikkondannak l-infern għall-eternità biex tbagħat il-konsegwenzi ġusti għal dnubietek, flok ma għamelek wera ħnina miegħek. U xtraka li nnifsu, Alla għamlek tiegħu. Il-bnedmin kollha huma ta' Alla bil-ħolqien. Bħal huma l-annimali, bħal huma l-pjaneti u l-kwiekeb u x-xemx u l-qamar kollox hu tiegħu. Bil-ħolqien il-bnedmin kollha huma tiegħu. Immissa Alla għamilna tiegħu bil-fidwa. U ċoe Alla qed jagħmilna il-pussess, il-poplu miksub tiegħu saċerdoti għalih sabiex inservu lilu. Aħna maħniex tagħna nfusna. Ħafna Kristjani hawnhekk qed jiżbaljaw, qed jinsew konvenjentament illi jistgħu jagħmlu li jridu, ħajjithom hija tagħhom, qed jużaw il-libertà tagħhom fi Kristu b'mod ħażin. Qed jabbużaw minnha. Aħna liberi biex inservuh. Aħna maħniex tagħna nfusna. Calvinu, ir-riformista tas-seklu 16, jesprimi din il-qagħda mbierka tagħna b'dan il-mod. Jgħid. Maħniex tagħna nfusna. Mela, la raġuni u lanqas ir-rieda tagħna m'għandhom jiddettawlna fuq il-pjanijiet u l-emejjel tagħna. Maħniex tagħna nfusna. Allura m'għandniex nifissaw bħala l-mira tagħna li nfittxu dak li huwa espedjenti għalina skont il-laħam. Fi kliem aktar sempliċi, m'għandniex nfittxu dak li jaqblinna, dak li jaqbel personalment lilna. Maħniex tagħna nfusna, għal daqstant sakemm jiġi minna ħaninsew lilna nfusna u kull ma jappartieni għalina. Mill-banda l-oħra aħna Alla. Mela, ħanejxu għalih u mmutu għalih. Aħna Alla. Ħalli l-erf tiegħu jigverna fuqna u fuq l-azzjonijiet tagħna. Aħna Alla. Ħalli kull parti ta' ħajjitna allura tkun mixħuta biex infittxu lilu bħala l-uniku mira leġittima tagħna. Mhux tabxejn li nies bħal dawn bħalma kien Calvinu, nies ta' dilqata tant ħallew influenza kbira fid-dinja il għaliex literalment ma kinux tagħhom infushom. Il-motto ta' dan Giovanni Calvinu kien cor meum tibi offero domine prompto et sincere. Qalbi noffrilek mulej fil-pront u sinċerament. Qalbi. Meta noffrilek qalbi qed noffrilek lil nifsi. Aħna malmin matul l-iskrittura kollha illi kull ma nwettquh f'isem Kristu u għas-sebħ tiegħu. Kolossin 3 vers 17, pereżempju, jgħidilna kull ħaġa kwalunkwe li tagħmlu. Għami sewja qed tnaddaf, tagħmel xi dax il-lażanja d-dar, ħriġ passiġġata,
qed tgħallem, qed tbiddel in-nepir tarbija, x'inhi l-attività, x'inhi. M'hemmx attività reliġjuża u sekulari. Għalina kollox hu reliġjuż. Il-ħajja kollha tagħna hija reliġjuż. Ħanfakkarkom li aħna saċerdoti għal Alla. Assisin għal Alla. Qegħdin inservu fil-preżenza qaddisa tiegħu. U allura kull ħaġa kwalunkwe li tagħmlu sew bil-kelma jew bl-att, għamlu kollox f'isem Sidna Ġesu fil-waqt li tirringrazzjaw l-Alla l-Missier permezz tiegħu. Aktar tard ikompli jgħid kwalunkwe ħaġa li tagħmlu aħdmuha bil-qalb bħalli kieku qassit Ġesu u mhux għan-nies. Mhux għan-nies. Imma kull ma qegħdin nagħmlu għalih ir-rieda tiegħu issa ssir ir-regola għal ħajjitna. Il-pjaċir tiegħu issa jsir l-għaxqa tagħna. Il-glorja tiegħu issa ssir il-premju tagħna. L-ikbar pjaċir, l-ikbar sodisfazzjon huwa li naraw l-Alla tagħna magnifikat, imsebbaħ, glorifikat. Bejna nfusna kif inġibu ruħna kif ukoll bħadd ieħor. Aħna kmandati, smajtu il-pass li qrajt fir-Rumani 6. Kmandati biex nikkonsagraw lilna nfusna u nitqazzu radikalment għal Alla. Meta ngħid radikalment ġifieri mill-qiegħ, mill-eruq. Alla ma jridx bidla kosmetika ta' ħajjitna. Bħal meta għandek l-icing sugar fuq il-figolla. Bieħu mingħajr l-icing sugar figolla tibqa' figolla. L-icing sugar mhux hu li jagħmel figolla. Alla ma jridx sempliċement bidla minn barra biss, ja bidla mill-qiegħ. Bidla li toħroġ mill-qalb. U allura hija bidla maħduma fina mill-Ispirtu Santu illi tirriżulta mbagħad f'kambjamenti konkreti fil-ħajja tagħna, kif nitkellmu, kif naġixxu ma' ħadd ieħor. Il-ħsibijiet tagħna li huma ħsibijiet molli għal fuq. Pawli jgħidlek intom qomtu ma' Kristu fittxu l-ħwejjex ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq l-emenija tagħna. Dana ħanagħmluh jekk aħna qed inżommu bħala għażiż għalina il-rikkezzi kbar li Kristu daħħalna fihom, il-wirt smewwieti illi Kristu kiseb għalina bis-sakrifiċċju uniku tiegħu fuq is-salib. Din hija l-motivazzjoni adekwata għalina biex ta' bilħaq ikollna aptit u jkollna l-ħeġġa u jkollna r-rieda biex attwalment insiru mhux biss qaddisin, dikjarati qaddisin. Aħna diġà Alla ddikjarana qaddisin. Imma li nsiru wkoll prattikament nies qaddisa. Nies illi ninarfu illi aħna is-separati għal Alla. Allora taqblux miegħi jekk ngħid illi aħna maħniex dak li suppost inkunu vera, għadna ma wasalniex bil-mati, għadna ma wasalniex. L-istandard nafuh hija liġi talla, liġi assoluta, liġi qaddisa. Maħniex dak li suppost inkunu. Maħniex x'nittamaw li nkunu. Maħniex dak li għad inkunu. Iżda maħniex dak li konna. U din għamlinna l-qalba hawnhekk. Maħniex dak li konna. Niftakarni kif kont qabel ma smajt il-leħen ta' Ġesu jgħid li jiena ġejt biex inti kollok il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra. U ġibt għal dik is-sejħa u l-ħajja tiegħi ma baqgħetx li kienet. Ma baqgħetx li kienet. U tagħkom ukoll. Frattant nafu li għadna ma wasalniex, għadna ma ilħaqniex it-tmiem tagħna. Allura, li ħanamlu issa dan, se naqbdu dan il-pass fir-Rumani 6. U naraw Pawlu kif qed jirraġuna magħna. Aħna nies bħala bnedmin aħna nies raġunevoli. Anke Alla darba fi Żgħija jgħid ejjew mela ħan nirraġunaw flimkien. Għalkemm dubjietkom huma ħomor bħal kremżi jien nagħmilhom bojot bħas-suf, bojot bħas-silġ, bħal borra nagħmilhom. Għalejt jirraġuna magħna. U fir-Rumani 6 għandna raġunament qawwi ħafna
li wassalna biex attwalment aħna ma nibqgħux Kristjani medjokri, ma nibqgħux Kristjani average. Tal-ħabba gozz biex niftehmu. Ma nkunu Kristjani illi dak li jkun jarana u jismana ma jkunx diffiċli għalih, anzi jkun faċli għalih li jinduna li dan huwa fula f'qara, dan bniedem illi kif jaħfer, kif iħobb, kif jaqdik bil-ferħa, bil-gratitudni, dik it-tip ta' ħajja. Hekk irid nsiru. Pawlu fir-Romani 6 f'dal-pass li rajtilkom juża 3 verbi importantissimi. 3 verbi. Tafu, istmaw, ippreżentaw. Tafu, istmaw, ippreżentaw. Pawlu jaf illi aħna is-segwaċi ta' Ġesu ma naffordjawx inkunu mbagħtu mill-amnezija spiritwali. Amnezija ġmeta tinsa. Tifhem. Meta nikbru fl-età għandna ħabta nibdew ninsew, vera, insejt fejn għamilt ċwievet u tidħol fil-kamra u poġġejt x'imkien fejn. Tibda tiġri lili u min ikun beda javvanza fil-da. Però fil-spiritualment ma nistawx naffordjaw li nsiru jew inkunu ignoranti. Xi Kristjani qishom qatt ma jikbru, jibqgħu fil-kindergarten, jibqgħu ma jafu ftit li xejn. Pawlu jridna nkunu nafu. Kemm il-darba jgħid, imma jien ma rridkomx tkunu ignoranti l-aħwa dwar dawk li huma reqdin fil-mewt. Ħafna drabi użati, ma rridkomx tkunu ignoranti. Illum isna għandna xi premium fuq jekk tkun ignorant tkun imbierek. Le. Alla tagħna il-kelma tiegħu biex tagħtina l-erf, biex tagħtina t-tarif, biex turina l-verità, u dik il-verità jeħtieġ li aħna nassimilawha, nilqawha u nkunu nafuha. Ara kif jgħid lill-Korintin. Il-Korintin jgħidilhom ma tafux li l-itzma tagħkom huma membri ta' Kristu nnifsu. Hemmi l-identifikazzjoni tagħna miegħu. Imwaħdin miegħu. Nieħu mela l-membri ta' Kristu u se nagħmilhom membri ta' prostituta? Ma jkun qatt jgħid. Jew ma tafux li min hu maqgħad ma' prostituta u ġisem wieħed magħha għax jgħid se jsiru tnejn laħam wieħed. Imma min hu maqgħad mas-sit u spirtu wieħed miegħu. Tafa dil ħaġa. Illi li inti tas-sit, spirtu wieħed miegħu. Il-ħajja ta' Kristu saret il-ħajja tiegħek. Ma tafux dan? Jekk ma tafux, allura ħatibqa' dbabas, ħatibqa' taffeċ fit-tnub bħalma kont qabel. Meta nibdew nkunu nafu, issa Pawlu jgħid fir-Romani 6, jgħid ma tafux illi aħna il-koll li konna mamdin fi Kristu Ġesu, konna mamdin f'mewtu, qatt realizzajta din. Tiftakar għall-mamudija tiegħek. Meta nżilt fl-ilma, kont madda staħt l-ilma u erġajt qomt mill-ilma. Stampa sabiħa, stampa vivida ħafna tal-mewt tagħna ma' Kristu, Kristu miet aħna mitna miegħu, Kristu ndifen aħna ntfinna miegħu, Kristu qam aħna qomna miegħu. Wow! U għalhekk ħalli jagħtina dan is-sagrament insejħulu. Il-magħmudija biex aħna kull darba nħarsu lura u din ma nagħmluhiex aħna u naf li ma nagħmluhiex. U nisbaljaw serjament. Għax Alla qed jagħtina dan il-badge, din it-turija konkreta illi għaddejna minn dil-mewt. U qomna ma' Kristu. Konna mitfunin miegħu permezz tal-magħmudija fil-mewt sabiex bħalma Kristu kien rixruxtat mill-imwiet permezz tal-glorja tal-Missier, hekk ukoll intom timxu fit-tiġdid tal-ħajja. Irridu nkunu nafuha din illi aħna mitna ma' Kristu u issa irxuxtajna
għal ħajja ġdida miegħu. Vers 6 jerġa' jgħid billi nafu dan. Għal darb'oħra il-verb nafu. Billi nafu dan, il-bniedem l-qadim tagħna issallab miegħu. Meta Kristu miet fuq il-Kalvarju, Alla għoddok imsallab miegħu. Għalhekk konsidrak imsallab miegħu sabiex jinqeret il-ġisem tad-dnub ħalli ma nittjassrux jew ma nservux aktar lid-dnub. Pawlu kompli jgħid xi ħaġa oħra li nafuha, vers 9, nafu li Kristu rixxuxtat mill-imwiet ma jmut qatt iżjed il-mewt ma tiddominax aktar fuqu. Issa Kristu qed jgħix għal Alla u allura aħna wkoll iridu ngħixu għal Alla. Pawlu mela iridna nifmu in-natura tal-identifikazzjoni tagħna kif aħna maġunin ma' Kristu. Ħaġa waħda miegħu. Laħam ta' laħmu u għadam ta' għadmu biex ngħidu hekk. Aħna fih u fina. Issa t-tieni ħaġa. Pawlu jgħidilna istmaw vers 11. Ekk ukoll intom istmaw lilkom infuskom li intom mejtin għad-dnub imma ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Sentenza illi mill-aktar importanti fil-Bibja kollha biex aħna navvanzaw fil-qdusija tagħna, biex aħna ta' bilħaq nagħmlu progress li jkun jidher. Jekk nagħmlu dan, istmaw lilkom infuskom li intom mejtin tas-sew għad-dnub, id-dnub ma jistax imiskom, ma jistax influenzakom, ma jistax jiddetta fuq ħajjitkom, imma intom aktarx ħajjina għal Alla fi Kristu Ġesu. Tejli, kif jista' jkun da? Di mhix vera. Pawl qed jgħid istma' bħala vera, ikkonsidra bħala vera. Jekk la darba Kristu miet u kien rxuxtat, u aħna mitna u rxuxtajna miegħu, issa rridu nistmaw dik bħala realtà għal ħajjitna. Verament u definitivament il-fidili huma mejtin għad-dnub u ħajjin għal Alla. Kemm nemmnu għadin? Hemm hija l-bużillis, hemm hija d-differenza, kemm nemmnu il-kelma tal-Alla. Għaliex Pawlu fil-Flatti 26 jgħid illi aħna mqazzin bil-fidi f'Ġesu. Bil-fidi f'Ġesu. Jekk aħna nemmnu illi t-tislib tiegħu fuq il-Kalvarju u għat-tislib tagħna. U meta ħarġ mill-qabar ta' Giuseppe Taramatea, irxuxtat mill-mewt biex jgħix ħajja ġdida, hekk ukoll aħna miegħu fih u bih ngħixu ħajja ġdida, jekk ta' bilħaq nemmnuha din, il-qdusija tagħna se tieħu spinta l qudiem. Se tagħmel progress enormi. Mek għadek tgħidu għadna nisbalja, għadna mhux kulħadd jiżbalja u da. Alla qed jgħidlek istmaw lilkom infuskom li intom mejtin tas-sew għad-dnub imma ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Din mhijiex finzjoni, mhix xi reċta, Alla qed jgħidilna li hekk ġara. Hekk ġara. U aħna la darba din hija realtà rridu nistmawha bħala realtà. Proverbi 23 jgħid illi bħalma naħsbu fina nfusna hekk aħna. Mela, jekk inti taħseb illi m'intix irxuxtat ma' Kristu, mela tibqa' tgħix il-ħajja, għajdu li inti qadima tiegħek. Per jekk temmen bir-realtà u sinċerament illi inti irxuxtat ma' Kristu, x'tip ta' ħajja ħatgħix? Ħatgħix ħajja ġdida miegħu. Dik hija l-kwistjoni kollha. Alla iridna naħsbu bħalma hu tas-sew. Mejtin ma' Kristu, irxuxtati miegħu. Tgħidli ma' d-dnub xorta għadu jaffettwana u għadna nitfixklu, għadna naqgħu, iva, minħabba il-fidi dgħajfa tagħna. Daqshekk sempliċi. Jekk aħna fidi ferma, fidi
imsejsa fuq il-blat. Fidi solida. Nemmnu ta' bilħaq. Kif tajt l-Iskrittura li aħna mitna d-dnub u s-saħajna l-Alla, Alla tagħna prova konkreta tagħha fil-mamudija tagħna di. Alla riedna mhux biss li nisimgħu bidnejna din, imma li narawha tiġri fuqna nfusna. U għalhekk il-mamudija issir kif għandha ssir bit-tgħaddis u ssir lil xi ħadd li diġà jemmen fi Kristu u mhux lil tarbija. Għaliex dik hija l-istampa li Alla jridek iżżomm quddiem għajnejk tul il-pellegrinaġġ kollu li inti mit ma' Kristu, int fint ma' Kristu u miegħu qomt għal ħajja ġdida. Ruth Paxson esprimita sew din dal-ħsieb meta qalet propjament hekk. Id-dnub m'għandux għalfejn jeżerċita qawwa fuq il-fidil aktar milli jippermettilu permezz tal-inkredulità. Ġifieri int id-dnub se jfixklek, se jħarbtek, daqs kemm tippermettilu int. Għax hekk inti temmen ta' bilħaq illi inti miet ta' dnub u l-xuxtajta ħaġa ġdida, id-dnub mhux se jiddomina fuqek. Mhux se jaħkam aktar fuqek. Aktar u aktar għax inti m'intix m'għadikx taħt il-liġi imma taħt il-grazzja t'Alla. Fi sfera kompletament ġdida. Ruth Paxton kompletajtek. Jekk il-Kristjan huwa ħaj għad-dnub, dan prinċipalment jiġri minħabba l-fatt li naqas illi jgħod jew jistma' li hu nnifsu mejjed għad-dnub. Naqbel perfettament magħha, jekk aħna ma nistmawx lil nfusna kif Alla jiddikjara li aħna, Pawlu jgħidha sabiħ ħafna. Jien imsallab ma' Kristu. Immaġinaw, imsallab ma' Kristu. Meta Kristu kien fuq is-salib, fuq il-Golgota, imdendel bejn sema u art. Hemm kont int. Fil-ħsieb t'Alla hemm kont int illi temmen fih. Jiena msallab ma' Kristu, madankollu jien ngħix, ġifieri mitna miegħu, però ngħixu issa. Jien ngħix mhux jien, huwa Kristu li jgħix fiha. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi, hemm aħna. Bil-fidi, ngħixha b'dipendenza fuq bin Alla li ħabni u tali nnifsu għalija. Pawlu jridna naċċettaw l-identifikazzjoni tagħna ma' Kristu bħala verità, bħala fatt. Dan huwa bon fatt. L-emil t'Alla għalina u għal-ġid ta' ruħna. U allura it-tielet verb li rridu nikkonsidraw. Ippreżentaw. Ippreżentaw. Vers 19 jgħidilna. Bħalma darba ippreżentajtu l-membri tagħkom bħala l-sira l-impurità u l-illegalità li twassal għal aktar illegalità, hekk issa preżentaw il-membri tagħkom bħala l-sira l-ġustizzja li twassal għal qdusija. Iridu nidraw kuljum kontinwament nippreżentaw il-membri tagħna, għajnejna, widnejna, imneħirna, moħna, idejna, saqajna, zaqna, kull manna, il-membri tagħna, il-persuna kollha tagħna, iridu nippreżentaw bħala il-sira għall-ġustizzja, marbutin għal għajxin ġust issa, responsabbli li nimxu f'dak l-andament ta' ħajja illi twassal għal qdusija. Ippreżentaw lilkom infuskom. Aktar tard Pawlu jarġi jaqbad din it-tema meta imbagħad jgħidilna neżortakom mela l-aħwa fġieħ il-modrijiet t'Alla issa li nafu kemm Alla qadirna u ħabna
ħalli tippreżentaw l-itzma tagħkom bħala sakrifiċċju ħaj lill-Alla, qaddis u li jogħġob lilu, li għall-qima spiritwali tagħkom. Ippreżentaw. Iridu nkunu nies illi mmorqu quddiem Alla bina nfusna mulej. Jien tiegħek. Jien tiegħek. Int naf illi inti fdejtni, għamiltni tiegħek, tridni li nkun u ngħix skont ir-realtà li jiena mitt ma' Kristu, qomt ma' Kristu u allura nippreżenta li nnifsi lilek. Loġikament irridu nċedu lil nfusna għal mulej bħala ħlejja ġodda tiegħu. Ħlejja ġodda. Internament fir-ruħ tagħna Alla milna ħlejja ġodda. Ġisem tagħna għadu l-istess. Però Alla wiegħed illi dak il-ġisem għad jirrinnovaħ, għad iġeddu meta jqajjimna mit-trapp tal-qabar u jippreżentana qudiemu bnedmin sħaħ fir-ruħu fil-ġisem. Din hija t-tama tagħna, aħna minn issa rridu nifhmu li aħna ħlejja ġodda għalih. La darba ħlejja ġodda għalih rridu nippreżentaw lil nfusna, nippreżentaw lil konfuskom lill-Alla bħala ħajjin mill-imwiet u offru l-membri tagħkom bħala strumenti ta' ġustizzja lill-Alla. Bli aħna rridu inservu lil-mulej. Pawlu hawnhekk qed jgħidilna rridu inċedu għal Kristu. Meta l-Kristjan jasal f'dak l-istadju kritiku f'ħajtu, ħafna drabi ndumu biex nifhmu għadin. Ma jridu naslu illi nifhmu illi rridu nċedu lil nfusna lil-mulej. Mhux ir-rieda tiegħi inqaddis għalih, u ċoe nagħtiha lilu. L-intelligenza tiegħi nagħtiha lilu. Is-saħħa fiżika tiegħi biex inservi lilu. Kull mandi biex ikun magnifikatu. Jekk qatt għadek m'għamiltek, jekk qatt għadek konxjament u tafx inti tagħmel. Tikkonsagra lek innifsek il-Alla. Ġifieri twarrab lek innifsek għal Alla. Alla diġà warbik għalih. Misser iridek li int liberament, volontarjament, minn rajk. Alla jrid is-servizz ridi tagħna, is-servizz volontarju tagħna. Jekk m'għamilx hekk, taf x'inhu l-pass illi jeħtieġ li tagħmel. Trid b'mod serju, b'mod sobriju tevalwa jekk innifsek fejn wasalt issa. Fejn għadek min għalik għad għandek ir-rieda tiegħek li tagħmel li trid u li fettilek u li jogħġbok. Le. Inti mitt ma' Kristu. Inti qomt għal ħajja ġdida. Inti ħolqien ġdid fih. Ippreżenta lek innifsek bħala ħaj lill-Alla. Kristu għamlek tiegħu. Spiritu wieħed miegħu. Wallu mhuwiex l-ant li inti tkompli tassumi li ħajtek hija tiegħek u tagħmel biha li trid. Qatt tlabtu lill-Alla biex inti tkun ikkonsagrata għalih. Biex inti tkun totalment tiegħu. Mhux l-interessi tiegħek, mhux l-ambizzjonijiet tiegħek, mhux ix-xewqat tiegħek, id-desiderji tiegħek, il-proġetti tiegħek. Ma mulejjin tiegħek, għamel bija dak li trid. Għamel bija dak li trid. Forsi titolbu xi ħaġa, kom issir smewwieti, hawn jien, irxuxtat mill-mewt. Jien mitt ma' ibnek u miegħek ukoll inġibt lura mill-mewt. Ħanfaħrek u rrodlok ħajr għax naf li dan huwa emilek. Issa hawn jien għamel bija kull ma trid. Perswas illi kull ma trid int u l-aħjar għalija. Ruħi tiegħek. Ġismu kollu tiegħek. Ħudni u mulej. Għallimni ninqeda bil-membri ta' ġismi biex naħdem il-ġustizzja u l-imħabba qudiemek. Għatlab ċaġek. Pawla qed jidna nagħmlu fil-Rumani 6. Nippreżentaw li nfusna lill-Alla. Nersqu qudiemu billi noffru lil nfusna. Ġesu offra li nnifsu għalina, vera? Kisibna għalih.
U allura loġikament u naturalment aħna tiegħu. Forsi s'issa kont konxu li tevita dnub, ma tibqax tidaj, ma tibqax tikdeb, ma tibqax immorali, però mhux biżżejjed hekk, ha? Li tgħid le għad-dnub huwa pass tajjeb. Pass aħjar huwa li tgħid le għad-dnub u tgħid iva għall-ġustizzja, tgħid iva għall-dusija li tkun tixtieqha, li tkun trid illi inti tkun ikkonsagrat, moti, issagrifikat lill-Alla li taħdem is-sewwa. But deċiżiv illi tennih kuljum ma sbieħ il-jum l-ewwel talba tiegħek. Mulej, ġurnata ġdida, fjer tnaqdik, jien min nixtieq innifsi, ħudni bħala l-sir tiegħek. U taf li Alla se jistmak sewwa. Inti wild tiegħu. F'Ġeremija jgħidilna jiena naf il-pjanijiet li ngħaddi għalikom. Pjanijiet ta' ġid mhux ta' ħsara biex nagħtikom futur u tama. Intelaq f'idejh. ċedi għalih għax l-aħjar għadek ma esperjenzjajtux. ċedi għalih. Biex lejxin ġust tagħna jimmagnifikah biex aħna ngħaddu l-qudiem insiru reċipjenti għodda utli għalih. Għodda li bih bina jwassal l-Vanġelu l-ħaddieħor, bina iwassal l-mħabba tiegħu lill-proxmu tagħna, bina jagħmel dak illi jridu. Iċ-ċediment assolut u komprensiv tagħna nfusna. Jiġifieri ċ-ċediment sħiħ tagħna mingħajr ebda riserva. Mingħajr ebda riserva. Ħalli ebda qasam, ebda rokna li mhix ikkonsagrata għal Alla. Ġieli nkantaw innu sabiħ ħafna. U jalla jkun it-talba tagħna lil Mulej illum u għada u pitada. Għal Ġesu jien nitlaq kollox. Kollox lilu nofri jien. Dejjem nafda nħobb lilu nservi qatt għajjen. Nitlaq kollox jien. Nitlaq kollox jien. Għalik sit feddejn birek, nitlaq kollox jien. Għal Ġesu jien nitlaq kollox, li ħdej ġlejh immil, nerħi kull pjaċir tad-dinja, ħudni issa bħala l-sir. Għal Ġesu jien nitlaq kollox, għawa fija xi ċekkent ħanimtela bruħu l-qodos, inkun naf li tiegħi jent. Għal Ġesu jien nitlaq kollox, minnek mixtri b'demm għażiż, aħkimni bil-grazzja tiegħek u saffini mit-tniġġis. Amen.